Fil-ġimgħa tal-Vittorja aktar minn 192,000 persuna qasmu l-fliegu permezz tal-4 vapuri tal-GoZo Channel. Dawn iċ-ċifri uffiċjali tal-kumpanija GoZo Channel li kiseb One News juru li meta mqabbel mal-istess ġimgħa is-sena l-oħra, jiġifier bell-ewwel u l-10 ta' Settembru, ġiet irreġistrata żieda ta' kważi 11,400 persuna. Fil-jiem imsemmija l-istess ċifri juru li t-total ta' vetturi li nġarrew mill-vapuri ammontaw għal aktar minn 62,000. Minkejja temp mhux stabbli fis-7 ta' Settembru biss il-bidu ta' tmiem il-ġimgħa stis qasmu kważi 11,000 persuna mill-port ta' Ċirkewwa għal port tal-Imġarrawdex. Il-total ta' vjaġġi li wettqu l-vapuri Gawdos, Tapinu, Melita u Nikolaus ammontaw għal 995. Dawn iċ-ċifri jkomplu jikkonfermaw kemm Għawdex qed jibqa' mfittex u popolari fil-jiem tal-festi u f'kull okkażjoni ta' tmiem il-ġimgħa itwal, bħalma kien il-każ ta' Santa Marija u l-Vittorja fejn eluf ta' Maltin u turisti żaru gżira ta' Tlitoljiet. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux il-passaġġi li wettqu l-fast ferries li wkoll deru li kienu beżlin u mobbija saruhom. Brabta ma' dawn iċ-ċifri pożittivi One News ħa reazzjoni tal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri li nota wkoll kif dawn il-jiem f'Għawdex saret l-attività marbuta ma' ċelebrazzjonijiet tal-Europe Pride li wkoll ġibtet qatt imdaqqas ta' nies lokali u barranin. Anke issa li qegħdin noqorbu lejn l-aħħar tal-istaġun tas-sajf, se nkomplu għaddejjin b'numru ta' inizjattivi, b'numru ta' attivitajiet sabiex nibqgħu nagħmlu l-Għawdex l-għażla naturali tal-Maltin kif ukoll tal-barranin li jkunu qegħdin iżuru lil pajjiżna, però aktar minn hekk ukoll imbagħad propju anke tul dan il-perjodu nkunu qegħdin naħdmu l-programm ta' attivitajiet għall-istaġun li ġej sabiex propju il-Gżira ta' Għawdex tibqa' tkun il-gżira ta' kull staġun.